Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 18 ta' Mejju 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Il brano biblico. Is-silta mill-Bibja li għadna kemm smajna tagħlaq il-ktieb ta' Ġobb, wieħed mill-klassiċi tal-letteratura universali. Aħna niltaqgħu ma' Ġobb fil-mixja tagħna tal-katekeżi fuq ix-xjuħija. Niltaqgħu miegħu bħala xhud tal-fidi li ma taċċettax karikatura ta' Alla, imma qed tipprotesta quddiem il-ħażen sama Alla jwieġeb u juri wiċċu. U fl-aħħar Alla jwieġeb bħal dejjem b'mod sorprendenti, juri lil Ġobb il-glorja tiegħu imma mingħajr ma jafġu, anzi bi ħlewwa sovrana kif jaf jagħmel Alla. Hemm bżonn naqraw tajjeb il-paġni ta' dan il-ktieb mingħajr preġudizzji, mingħajr klixè biex nifhmu l-qawwa tal-karba ta' Ġobb. Nagħmlu sew noqogħdu fl-iskola tiegħu biex nelbu t-tentazzjoni tal-moraliżmu quddiem id-dwejja u l-avviliment għan-niket li tilef kollox. F'din is-silta konklużiva tal-ktieb aħna niftakru għall-istorja Ġobb li tilef kollox f'ħajtu, tilef il-ġid, tilef il-familja, tilef lill-ibnu u tilef anki s-saħħa u baqa' hemm midrub fi dijalogu ma' tliet ħbieb, imbagħad ir-raba' wieħed li marru jsellmulu. Din hi l-istorja. U f'din is-silta tal-lum, is-silta tal-għeluq tal-ktieb meta Alla fl-aħħar jiftaħ fommu, u dan id-dijalogu ta' Ġobb ma' sħabu qisu bħal triq li twassal għal ħin li fih Alla jitkellem, Ġobb jiġi mfaħħar għax hu fehem il-misteru tal-ħlewwa ta' Alla moħbija wara skiet tiegħu. Alla jċanfar lil sħab Ġobb li ħasbu li jafu kollox, jafu lil Alla u tbatija, u ġew biex ifarġu lil Ġobb, imma spiċċaw biex jiġġudikawh bl-iskemi tagħhom li fasslu minn qabel. Ħajħaresna Alla minn dan il-pjetiżmu ipokrita u prużuntuż. Ħajħaresna Alla minn dik ir-reliġjożità moralistika u dik ir-reliġjożità ta' preċetti li tagħtina ċerta preżunzjoni u twassal għal fariżjejiżmu u għall-ipokrizija. Ara kif jesprimi ruħu l-mulej fil-konfront tagħhom. Hekk jgħid il-mulej, jiena nkurlat għalikom għax intom ma għedtux issewwa fuqi bħalma għamel il-qaddej tiegħi Ġobb. Dan hu li jgħid il-mulej lil sħab Ġobb. Ġobb il-qaddej tiegħi jitlob għalikom u jiena minħabba fih ma nikkastigakomx għall bluqa li wrejtu meta ma tkellimtux issewwa fuqi bħal Ġobb il-qaddej tiegħi. Id-dikjarazzjoni ta' Alla tissorprendina għax rajnihom il-paġni bil-protesta rrabjata ta' Ġobb li ħallewna mifxula. Imma jgħid il-mulej, Ġobb tkellem tajjeb, anke meta kien irrabjat u rrabjat kontra Alla, imma tkellem tajjeb għax hu rrifjuta li jaċċetta li Alla hu persekutur. Alla hu ħaġa oħra u bi premju Alla jrott lil Ġobb id-doppju tal-ġid kollu tiegħu wara li talbu biex jitlob għal dawn il-ħbieb ħażiena tiegħu. Il-punt ta' żvolta tal-konverżjoni tal-fidi iseħħ propju fil-quċċata tal-iżvok ta' Ġobb. Hemm fejn hu jgħid, jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum. Wara li jintemm ġildi, għodni bla laħam nara l-Alla. Lilu narah bħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Din is-silta hija sabiħa ħafna. Jiġini f'moħħi t-tmiem ta' dak l-oratorju ġenjali ta' Handel il-Messija, meta wara dik il-festa tal-Allelujja is-sopran tkanta bil-mod dan il-passaġġ.
jiena naf li l-feddej tiegħi ħaj bisliem. U hekk, wara din il-biċċa kollha ta' tbatija u ta' ferħ ta' Ġobb, leħen il-mulej hu differenti. Jiena naf li l-feddej tiegħi ħaj, hi ħaġa sabiħa wisq, nistgħu ninterpretawha hekk. Alla tiegħi, jien naf li inti m'intix il-persekutur, Alla tiegħi ġej u se jagħmilli ġustizzja. Hija l-fidi sempliċi fil-qawmien ta' Alla, il-fidi sempliċi f'Ġesu Kristu, il-fidi sempliċi li l-mulej dejjem insibuh jistennina u għad jiġi. Il-parabbola tal-ktieb ta' Ġobb tirrappreżenta b'mod drammatiku u eżemplari dak li fil-ħajja jseħħ realment, jiġifieri li fuq persuna, fuq familja jew fuq poplu jaħbtu provi tqal wisq, provi sproporzjonati għax-xokon u djufija umana. Fil-ħajja spiss kif jingħad il-ħmar il-makus idur għalih id-dubbien u xi persuni jispiċċaw mafġa taħt wisq ħażen li jiġi tassew eċċessiv u inġust. U ħafna nies jiġrilhom hekk. Kollha ltqajna ma' nies hekk, impressjonatna l-karba tagħhom, imma spiss bqajna wkoll milquta bl-ammirazzjoni quddiem il-fidi soda tagħhom u l-imħabba tagħhom fi skiet. Qed jiġuni f'moħħi l-ġenituri ta' tfal b'diżabiltajiet serji. Jew min jgħix f'mart permanenti, jew il-familjari li jkunu qribhom. Sitwazzjonijiet li spiss isiru iżjed serji minħabba n-nuqqas ta' riżorsi ekonomiċi. F'ċerti ċirkustanzi tal-istorja, dawn l-akkumulazzjonijiet ta' biżijiet jidhru qishom xi appuntament kollettiv. Dan hu li ġara f'dawn l-aħħar snin bil-pandemija tal-COVID-19 u qed jiġri bħalissa bil-gwerra fl-Ukrajna. Nistgħu niġġustifikaw dawn l-eċċessi bħala razzjonalità superjuri għan-natura u għall-istorja. Nistgħu nberkuhom reliġjożament bħala tweġiba ġustifikata għal ħtijiet tal-vittmi li kien jixirqilhom li jiġrilhom hekk. Le, ma nistgħux. Teżisti għamla ta' dritt tal-vittma għal protesta fil-konfront tal-misteru tal-ħażen. Dritt li Alla jagħti lil kulħadd, anzi li hu stess huwa dak li jnebbħu. Xi drabi nsib min jiġi għandi u jgħidli, imma dun jiena protestajt kontra Alla għax għandi din il-problema dik l-oħra. Int taf, Aziz, li l-protesta hija mod ta' talb meta tagħmel hekk, meta trabi it-tfal jipprotestaw kontra l-ġenituri, dan ikun mod kif jiġbdu l-attenzjoni u jitolbu min jieħu ħsiebhom. Jekk int għandek f'qalbek xi pjaga, xi tbatija u trid tipprotesta, ipprotesta wkoll kontra Alla. Alla qed jisimek, Alla hu missier, Alla ma jibżax mit-talb tagħna ta' protesta. Le, Alla jifhem. Imma int ħossok liberu, ħossok libera fit-talb tiegħek, la tjassarx it-talba tiegħek bl-iskemi prekunċettwali. It-talb hekk għandu jkun spontanju, bħal dak ta' iben ma' missieru li jgħidlu kull ma jiġih f'ħalqu għax jaf li l-missier jifhmu. Is-skiet ta' Alla fl-ewwel mument ta' traċedja hekk ifisser. Alla ma jevitax il-konfront imma fil-bidu iħalli lil Ġobb jipprotesta u jiżvoga u Alla jisma'. Forsi xi drabi hemm bżonn nitalmu minn Alla dan ir-rispett u din il-ħlewwa. U lil Alla ma toġbux din l-enċiklopedija ħansejħula hekk ta' spjegazzjonijiet ta' riflessjoni li jagħmlu l-ħbieb ta' Ġobb. Dak hu biss paroli fuq l-ilsien u mhux sew. Hija dik ir-reliġjożità li trid tfisser kollox, imma l-qalb tibqa' bierda. Alla dan ma joġbux. Iktar toġbu l-protesta ta' Ġobb jew is-skiet ta' Ġobb. L-istqarrija ta' fidi ta' Ġobb li tieħu propju mit-talba bla waqfien tiegħu lil Alla, l-appell għal ġustizzja ogħla, tasal sal-aħħar bl-esperjenza kważi mistika ngħid jien li ġġalu jgħid
fuqek jien b'widnejja smajt, imma issa b'għajnejja rajtek. Kemm nies, kemm minna wara esperjenza xi ftit kera, xi ftit mudlama, jagħmlu pass u jsiru jafu lil Alla aħjar minn qabel. U nistgħu ngħidu bħal Ġobb, jiena kont nafek minn dak li smajt, imma issa rajtek b'għajnejja għax iltqajt miegħek. Din ix-xhieda hi partikularment kredibbli jekk ix-xjuħija tagħmilha tagħha. Fid-djufija u t-telfa progressiva tagħha. Ix-xjuħ raw wisq minn dan fil-ħajja u raw ukoll l-inkonsistenza tal-wedied tal-bnedmin. Bnedmin tal-liġi, nies tax-xjenza, saħħansitra nies ta' reliġjon li jħawdu l-persekutur mal-vittma u jabbu lil dan tal-aħħar bir-responsabbiltà sħiħa tad-tbatija tagħhom. Jiżbaljaw. Ix-xjuħ li jsibu t-triq ta' din ix-xhieda li tibdel ir-rabja għat-telfa fil-perseveranza tal-istennija għall-wegħda ta' Alla, hemm bidla mir-rabja għat-telfa lejn il-perseveranza biex wieħed jilqa' l-wegħda ta' Alla. Dawn ix-xjuħ huma armata insostitwibbli għall-komunità biex taffronta l-eċċess tal-ħażen. Il-ħarsa ta' min jemmen li ddur lejn il-kurċifiss titgħallem propju dan. Ħanitalmu aħna wkoll minn tant nanniet, minn tant anzjani li bħal Marija jaqdu t-talba tagħhom li xi drabi hi waħda ta' qlub imċarta ma' dik tal-liben ta' Alla li fuq is-salib jintelaq f'idejn il-missier. Inħarsu lejn l-anzjani, inħarsu lejn ix-xjuħ nett, inħarsu lejhom b'imħabba, inħarsu lejn l-esperjenza personali tagħhom. Huma batew ħafna fil-ħajja, talmu ħafna fil-ħajja, għaddew minn ħafna, imma fl-aħħar ikollhom din il-paċi. Paċi ngħid jien kważi mistika. Jiġifieri l-paċi tal-laqgħa ma' Alla, tant li jistgħu jgħidu jien qabel kont nafek minn dak li smajt fuqek, imma issa rawk għajnejja. Dawn ix-xjuħ jixbħu dik il-paċi tal-liben ta' Alla fuq is-salib li jintelaq f'idejn il-missier. Di Dio sulla croce che si abbandona al Padre. Grazie.